Mela, meta kelli x-xahar jien. U kont niżel naqra inqas. Ġifieri ilu ftit. Kienu jagħmlu programm fuq it-television jismu Stejjer tal-Waħx. Tiftakruh? Daw kienu stejjer vviltati biex ibezzaw. Però l-ebda waħda minn dawn l-istejjer ta' Anton Grasso sellimlu ma kienet tal-Waħx. Ma waħxitniex lili u lill-poplu Malti daqs il-waħx li smajna fil-qorti din il-ġimgħa. U jekk ma kienx biżżejjed, jekk ma kienx biżżejjed il-waħx li tisma' kif pjanaw, kif ikkummissjonaw, kif eżegwixxu assassinju ta' waħda minna, kellna wkoll nisimgħu il-waħx li dan l-assassinju politiku kellu ir-rabtiet ma' dal-bini ta' hawnhekk, mal-uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri u tal-protettur tiegħu Joseph Muscat. U ma ħadżbal, biex ma taħsbux li ħadżbal, ħanerġa' ngħidha, il-Prim Ministru Keith Schembri u l-protettur u l-għodda tiegħu Joseph Muscat. Xi smajna fil-qorti? Smajna pereżempju li 6 ġimgħat wara li splodew lil Defni, tiftakru meta sar dak ir-rejd il-Marsa, soldati, pulizija, kmieni filgħodu marru jarrestaw li 3 li poġġew il-bomba u splodewha. Sirna nafu li 4 ijiem qabel xi ħadd taf żomm. Jiġifieri poġġew il-ħajja ta' dawk is-soldati u l-pulizija fil-periklu. U min se taf żomm daw dana ma konniex nafu aħna li se jsir rejd min kien jaf. Kienu jafu l-ogħla uffiċjali tal-pulizija, is-servizz sigriet, Joseph Muscat u Keith Schembri. U l-għada għalinna Jorgen Fenech min qallu, għalinna li kien Keith Schembri illi jafżaħ, illi se jsir ir-rejd. Kienu nisma' dix-xhieda taf x'għaddi li minn moħħi. Meta ftakart, meta bdejtna Keith Schembri għaddi l-informazzjoni lill-mandant lil Jorgen Fenech. Qed mela lek daw ilhom sentejn iridu l-laptop ta' Defni Caruana Galizja u laptop tiela u laptop nieżel biex ikunu jafu x'kienet taf Defni fuq Keith Schembri. Biex imorru jgħidu lil Jorgen Fenech x'kienet taf Defni fuqu. Għalhekk riduh il-laptop. U smajna għalinna Jorgen Fenech illi hu Keith Schembri ħbib ta' tfulija. Jimorru jieklu darba darbtejn fil-ġimgħa. Isifru flimkien, imorru għand xulxin. U għamlu kumpanija 17 Black biex minna itiħ 5,000 euro kull-jum. U Joseph Muscat Alla jbierek. Iridna nemnu. Issa daqqa l-inna tinsew xuqal illi ilu 15 xahar jaf li Jorgen Fenech il-mandant. Iridna jemnu li kellu ħdeħ Kastilja xi ħadd li darba darbtejn f'ġimgħa jmur jiekol mal-mandant. Xi ħadd illi qed jieħu 5,000 kuljum mant il-mandant. U iridna nemnu li ma bax iħabbirlu l-bib u jsaqsih x'relazzjoni għandu ma' Jorgen Fenech. Da x'ħasibna boloħ! X'ħasibna da? Għalinna no stone unturned. U kollu l-uniku ħaġa li rrid jaqleb il-bib tal-uffiċċju daħdeħ Joseph Muscat.
u laqbadnija fuq l-Stones. Sar minnhom iżrar li kellu fiż-żarbun. Sar minnhom. Mhumiex iweġġawh u jdur Malta biex iġaxpulu. Ħankoplu nisimgħu x'kien hemm il-qorti dil-ġimgħa smajna illi meta Jorgen Fenech irranġa ma' dal-middleman Melvin Tewma jomej wara taf ġara daw ftehmu li se joqtlu l-Defni u ċemplulu minn qallu ħajċemplulek minn Kastilja ta' li qatt ma ċempluli minn Kastilja. U ġie Kastilja il-middleman u sab jilqaw fit-taraġġ lill-Prim Ministru Kix Kembri. Għamillu espresso. ħadu ritratt fl-imkien jisom żewġ arajjes. Irranġalu ġob mal-gvern. U l-job description kienet tiġbor iċ-ċek fl-aħħar tax-xahar. Però ħalli tifhmu għaliex Joseph Muscat m'għandux jibqgħu. Jgħaddu satej. U l-uffiċċju tal-Prim Ministru joħroġ qarrija. Mhux vera ta' m'hemmx rekords ta' dal-ġob. M'għandniex rekords, ma sibniex karti għalonna. Imbagħad ippubblikawhom il-karti ġurnalisti ta' Xarabank. U panikjaw imbagħad. Ippanikjaw u bdew jgħidulna għax public sector mhuwiex public service. Taf x'inhu żgur? Public money dak! Public money dak! Il-għaliex ma kienux biżżejjed il-5,000 kuljum riedu li biex jorqtu lil Defni inħallsu aħna wkoll. Hekk riedu inħallsu aħna wkoll. Qas jistħu. Smajna wkoll fil-qorti. Smajna fil-qorti. Smajna fil-qorti kif is-security privat tal-Prim Ministru issa. Da beżżul dal-Prim Ministru, Da beżżul kbir. Kulħadd jiftijem kif ħajqtu lil Defni u ma jintunax. U kollha ħbib tiegħu daw jieħdu l-kafè ħdejh. Da beżżul, jew forsi qasru ma kien jiġi għax-xogħol, ma nafx. Għax biex ma tintunax. U hekk nisimgħu smajna l-qorti. Dawk daw jitkellmu da tlieta l-ħabx ħadd minnhom. U da is-security privat tal-Prim Ministru jaħdem Kastilja. Batu ħadd Melvin Tewma il-middleman. Mela kienu jafu hekk bidu ġaraw ma ġarax daw, batu għandu. Ma batuħx għandu biex jarrestaħ ta' ma tarax. Batu għalih biex li dawk it-tlieta li kien hemm il-ħabs iserħilhom moħħhom u għalilhom oqgħodu kwieti daq toħorġu minn hemm u ħantukom €1,000,000 wkoll. Għalli jista' jkun ma konniex ħaħalsu aħna l-€1,000,000 kollux. Aħna li naraw kif nagħmlu li kull ċenteżmu li jkollna insommu għall-istrina, għall-puttinu, għall-inspire għad-dar tal-Providenza, għall-missjonijiet, tmurtati €1,000,000 li t-tlet għaddila ġol ħabs. Ma tistħix. Stejjer tal-waħx. Stejjer tal-mafja, stejjer ta' assassinju politiku li jorbot ma' post wieħed
Kastilja ta' Joseph Muscat! U minkejja dan kollu, Joseph Muscat għadu għaw. ħadu road trip dal-ħodu. Ir-Reġina Elizabetta. Oh, Alla jbirek! Id-deputati tal-Labor jisom mux huma, jisom mux jieħdu selfies fil-Parlament. U sabuwa soluzzjoni għal-krizi li għanna. Sabuwa soluzzjoni taf xamlu? ħarġu bil-holidays. ħarġu bil-holidays għalqu l-Parlament. Għalunna 47 days off. Għalunna l-għamil fintew ma jmurx xogħlu jitħallas, namlu bħalu aħna wkoll. Mhux hekk, mhux hekk. U aħna nħallsu, u aħna nħallsu, u l-pajjiż wieqaf, u n-negozji naqsu l-beħ, u l-poplu jinkwieta għal-futur tiegħu ta' wliedu. X'ib porto, ta' li ħarġu bil-holidays. Issa biex ngħidu kollox, kien hemm xi tnejn waqgħu miż-żiemel u bdew jarawna għax-xemx. Bdew jgħidulna kemm qed jiddispjaċihom u kemm setgħu għamlu l-affarijiet differenti. U li jista' se jieħdu t-talima. Da wara 3 snin jgħidulna fejnhom il-provi! Dejbu l-provi! Issa rajtu għam il-provi, issa u rajtu l-provi u dal-ħodu mordu bil-purġinella u il-roċa u miegħu imiskom disħu. U għalunna Għallu nisma l-Partit Laburista għandu xaqsam għal-kriminalità. Għax bħal dak li għallu Konrad Mizzi, mux deputat tal-Labor dak waqqa mis-seba u ġemmek. U bħal dak li għallu Deech Kembri, mux mir-raba solar tal-Partit Laburista kien jaħdem. U bħal dak li għallu it-tanker ġolbajja ta' Marsa Xlok tal-5,000 kuljum, mux fil-programm elettorali tal-Partit Laburista kien, u mux hekk, mux hekk. Qed jiddispjaċihom issa. Però mux kollha tal-dispjaċuti. Konrad Mizzi għallu nħobbok. U issa skopra li ħobbi Chris Fern ukoll. Ieħor ma ddispjaċiex, ta' dejjem moħbita ma tara kien. Jismu Brian Tonna dan l-ex-jabiti. Għal min ma jafx tal-huwa l-accountant ta' Kastilja. Ta' wkoll kellu desk wara. Ukoll kien jagħmlu l-espresso da. Tal-huwa dak li għamilhom il-kumpaniji fil-Panama. Waħda għal Konrad Mizzi, waħda għal Deech Kembri u l-oħra Igrant. Għamlu għal-ħajbu l-Igrant, għal-ħajbu għamluha. Għalu għamlu waħda zejda, għamlu waħda zejda. Għal ta' supermarket tagħmel titu waħda b'xej, u ijwa. Daqsel kif qegħdin fil-daqqa. Imma somma l-bieraħ da' Brian Tonna skopra l-Facebook issa. U kidef messaġġ kważi fajt li bkien. Ifaħħar il-kbir ħabib tiegħu Joseph Muscat. U għallu kif se tibqa' mfakkar bitri tad-deb fl-istorja. U għallu tagħtix kasom dawk tal-belt dawk kollha jgħiru għalik. Jgħiru għalih intom. Ma smajtkomx, jgħiru għalih intom.
tista' tgħidha għalih għandu daqs dawk żgħar fiż-żarbu. Sax tgħidha għalih. Imbagħad qallu tal-accountant tal-korrotti. Qallu dak li għamel ukoll dik l-email ta' 17 black ta' 5,000 kuljum l-istess wieħed. Għalaqlu l-messaġġ You'll never walk alone. Sajrin jimxu. Sajrin passiġġata Joseph Muscat u Brian Donna. Għalli jista' jkun musta jieħdu jara fejn li grandux. Għalli jista' jkun musta jieħdu jara xi moħba oħra ux. Is-Sur Brian Donna aħjar tippubblika l-inkjesta qabel titla' il-barra Dr. Muscat. Ħanaraw dawk il-firem li jettinna folot saru xawġew ukoll. Saru xawġew ukoll. Għax issa nafu, u mux jiena knajda, issa nafu li għaw ġew għalinna Chris Cardona, li għaw ġew jamlu l-frame-ups lil-xulxin. Jamlu l-frame-ups lil-xulxin għalinna Chris Cardona, u jekk jamlu l-frame-ups lil-xulxin, aħseb wara kemm ibaħsu l-firem biex ma naqbduhomx fl-ikbar skandlu ta' korruzzjoni li għatra pajjiżna. U ħanafżawkom, intom ippassiġġaw kemm tridu. U aħna se nibqgħu nippassiġġaw il-belt sakemm issir ġustizzja sħiħa, sakemm toħroġ il-verità kollha. U jekk se twebbes rasek u se tibqgħu aħna nerġgħu niġu għaw u nerġgħu ngħidulek itlaq il-barra issa. U l-min ġej minn floku, il-min ġej minn floku, marru jan oħna l-ordu. Il-min ġej minn floku u s-soħ minn issa. Il-ġlieta tagħna mista tieqaf ma' Joseph Muscat. Il-verità irriduha kollha u l-ġustizzja irriduha sieħa. Il-min ġej il-min ġej minn flok Teach Cambry u Joseph Muscat. Najdulu illi vera se jażluh il-membri tal-Partit Laburista imma l-moment li jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru ikun il-Prim Ministru ta' il-pjazza wkoll u lilna wkoll irid jagħti kont ta' emilu. Lil min ġej flok Joseph Muscat u Teach Cambry najdulu illi jekk irid ikun tassew il-Prim Ministru tagħna wkoll il-pjazza se tkun qed tistenna minnu li dak li hu ħażin jgħidlu dejjem illi hu ħażin. Din il-pjazza se tkun qed tistenna minnu illi ma jagħmilx ftehimiet max-xitan imma jagħmel ftehimiet mas-sewwa. Din il-pjazza se tkun qed tistenna minnu illi jitlob apoloġija, jiskuża ruħu f'ismu f'isem il-partit tiegħu u f'isem it-tnubiet ħoxnin illi jagħmlu n-nies li appoġġa f'dak 3 snin. Nistennew apoloġija mhux biss bil-kliem imma anke bil-fatti. Din il-pjazza se tkun qed tistenna kontabilità, se tkun qed tistenna ġustizzja li tassew ma tħares lejn wiċċ ħadd u se tkun qed tistenna li kull ċenteżmu li serqu nieħduh lura. U jekk
trid tibgħat sinjal sul Prim Ministru ġdid. Ibda billi twaqqaf il-Ministru tal-Bajda milli jkompli ineħħi l-fjuri u x-xema tal-protesta tagħna. Ibda minn hemm jekk tkun Prim Ministru tagħna wkoll. Għax din il-pjazza se tkun qed tistenna lilek tiġi tpoġġi x-xemat u l-fjuri. Se tkun qed tistenna lilek illi tagħmel monument ġol-belt kapitali tagħna lil Daphne Caruana Galizia. Monument, diġà monument, imma dal-monument ikun hemm biex ħadd ma jinsa għal dil-mara illi mietet martri maqtula għax kienet taf bil-korruzzjoni illi nisġu hawn ġew. Biex il-Prim Ministru li jmiss u l-Prim Ministri kollha ta' warah kull 16 Ottubru jiġu hawn ipoġġu l-fjuri qudiema u jaħilfu illi dan li ġara l-Daphne ma jiġri lil ħadd u l-ħadd aktar. Pajjiżna obbligat lejn din il-mara, lejn din l-omm, lejn Daphne li l-vera u l-unika invicta. Jena, għagalli fidej, ma baqali xejx najdilkom. Rekkaw xaħati fi ħassarit tatus, neħalli nidaqxej il-numru biex Joseph Muscat għandu waħda u rridin eħħija. Lejli ftajju.